Il-membru parlamentari Ewropew Josien Kutajjar irrimarkat li jum l-Ewropa ta' din is-sena tfakkar f'kuntest speċjali hekk kif ġiet konkluża l-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa. Il-konferenza tal-futur tal-Ewropa kienet proċess ta' konsultazzjoni maċ-ċittadini Ewropej fuq numru ta' xhur bl-intenzjoni li tħares lejn l-Unjoni Ewropea u l-futur tagħha fl-isfond ta' ħsibijiet u rakkomandazzjonijiet ta' ċittadini Ewropej li mbagħad ġew diskussi fi plenarja apposta. Il-membru parlamentari Ewropew Josien Kutajjar kienet ir-rappreżentanta Maltija tas-Soċjalisti Ewropej f'din il-plenarja fejn komplit timbotta għal Ewropa aktar viċin in-nies, Ewropa li tilħaq il-periferija, Ewropa li ma tħalli lil ħadd warajha. Mill-14 sa 16 ta' Ġunju delegazzjoni konġunta tal-Parlament Ewropew għal monitoraġġ tal-qafas tal-Konvenzjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità se tingħaqad mal-15 il-sessjoni tal-Konferenza tal-Istati Partijiet għall-Konvenzjoni li se ssir fil-Kwartieri Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Id-Deputat Ewropew Elix Saliba ġie nominat mill-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi li jifforma parti minnu bħala wieħed minn 7 membri tal-Parlament Ewropew minn 3 kumitati parlamentari li se jieħdu sehem fil-Konferenza tal-Istati Partijiet għall-Konvenzjoni fi New York. Fil-bidu tal-leġislatura tiegħu l-membru parlamentari Ewropew Laburista Agius Saliba ġie nominat bħala rappreżentant tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet fuq il-monitoraġġ tal-qafas tal-Konvenzjoni. Bħala rappreżentant Agius Saliba se jkollu opportunità li jiddiskutu ma' organizzazzjonijiet mhux governattivi, entitajiet tan-Nazzjonijiet Magħquda, istituzzjonijiet nazzjonali ta' drittijiet tal-bniedem u entitajiet differenti tas-sistema tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar il-bini ta' soċjetajiet inklusivi u parteċipattivi għan-nies b'diżabilità fil-kuntest tal-pandemija tal-COVID-19 u lil minnha. Il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Engerer intażel mill-Alleanza Progressiva tas-Soċjalisti u Demokratiċi biex ikun ir-rappreżentant tagħhom f'missjoni uffiċjali tal-Parlament Ewropew fl-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Ażil f'Malta li tiffoka fuq il-migrazzjoni. Bħala l-unika deputat Ewropew Malti li għamel parti mill-Kumitat tal-Immigrazzjoni, Cyrus Engerer ġie magħżul mis-Soċjalisti u d-Demokratiċi għal din il-missjoni wara li ġie appuntat negozjatur f'isem dan il-grupp fuq diversi rapporti leġislattivi relatati mal-politika tal-migrazzjoni tal-Unjoni Ewropea, fosthom fuq it-tiġdid riċenti tad-direttiva dwar il-kundizzjonijiet fiċ-ċentri miftuħin. Mal-ħatra tiegħu Engerer stqarr li l-kriżi fl-Ukrajna waslet għal dimensjoni ġdida fil-politika Ewropea dwar il-migrazzjoni. Engerer qal li fis-sfond ta' dan il-preċedent huwa se jappella u jaħdem għall-infurzar permanenti tal-mekkaniżmu ta' solidarjetà fejn il-proċessar tal-applikazzjonijiet għall-ażil ikun maqsum bejn l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea fuq il-bażi tar-riżorsi li għandhom u mhux tal-pożizzjoni ġeografika tagħhom.